Meta Ġesu kienet ikollu t-trasfigurazzjoni fuq l-għolja ta' Tabor, fil-Vanġelu skont Mattew Ġesu tbiddel qudiemhom, wiċċu sar jiddi bħax-xemx u l-biesu sar abjad bħad-dawl. Naraw mill-ewwel ittra ta' San Ġwan illi issa aħna ulied Alla. Niftakruha din waqt li naraw x'ġara mbagħad hemm fuq l-għolja. Ikompli l-Vanġelu ta' San Mattew, sħaba kollha dawl għattithom u minn ġo sħaba instema' leħen jgħid dan hu ibni l-Ażiż li fih ħsibt il-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Forsi jien u int għandi inħares lejn il-mod kif qed nuża il-ħin qasir li għandi hawn f'din id-dinja, kif qed nirrelata ma' ħaddieħor u mad-dinja. U nistaqsi li l-nifsi Alla missieri jgħid kliem bħal dak dwari. Dan hu ibni l-Ażiż li fih ħsibt il-għaxqa tiegħi.